Issa l-massima tal-kok li hija personal use. X'inhi għalik, x'tifhem għalik? Wara li t-tim ta' Strada Reali ħareġ il-video ta' Clinton ta' TikTok kif ukoll il-kumment tal-Ministru Jonathan Nattart ġejna hawnhekk biex flimkien jiddiskutu. Grazzi li ġejt. Dat ngħidlek xtaqt li niċċara żewġ aspetti. Għandna xi nkwetajt ħabba l-fatt li naf li inti titkellem ħafna fuq dan il-pjaga soċjali u għax inti ġarrabt. U tu ħabba li ma rridx nwasslu informazzjoni żbaljata lill-pubbliku. Ħanibda mit-tieni waħda. Din ir-riforma ma tbiddilx l-ammonti dak għandu x'jaqsam ma' użu personali. L-użu personali baqgħu l-istess u bil-riforma se jibqgħu l-istess. Dawn iċ-ċifri huma ċifri indikattivi li diġà jeżistu, sempliċement qed jiġu aġġustati. B'tali mod illi naslu għal żewġ affarijiet. Illi jkun hemm aktar vittmi ta' droga, jiġifieri nies dipendenti mill-vizzju ta' droga. Li jkunu wettqu reat ħajbqa' reat. Ġifieri 100, 200, 300 pillola ecstasy biex nibqgħu fuq is-sitwazzjoni tal-ecstasy. Dak reat ħajbqa'. Però dak ir-reat meta jitwettaq minn vittma ta' droga għax ikollu dipendenza fuq id-droga u dik tkun konvinta l-qorti li għandu il-vizzju ta' droga. U jekk il-qorti tkun moralment konvinta illi jixtieq jirreabilita ruħu għax ikollok nies illi jirrifjutaw l-għajnuna. Il-qorti tkun sodisfatta jew nkella tkun konvinta li għandha qudiema persuna li huwa dipendenti mill-vizzju ta' droga fuq numru ta' kriterji. Għandha l-element ta' ġudizzju personali, però fuq kollox hemm fil-liġi stess. Ġifri f'dil-famuża skeda li qed nirreferu għaliha, tispeċifika u tikklassifika anke l-involviment tal-persuna fir-reat. U l-liġi tagħna toħloq numru ta' kriterji li ġudikant jeżaminahom meta jkollu persuna qudiemu anke bl-għajnuna mbagħad ta' diversi istituzzjonijiet u organizzazzjonijiet li jaħdmu fis-settur li jasal għal konvinċiment morali tiegħu li dan huwa persuna li dipendenti mid-droga għalhekk wettaq ir-reat. U t-tieni parti li dejjem nenfasizza fuqha li għandu l-volontà u r-rieda dak li jkun li jirreabilita ħajtu minn ġdid. Jekk dan ma jissodisfax dik il-kundizzjoni, il-bord ieħor, il-bord ta' riabilitazzjoni mill-vizzju ta' droga, ħajjagħmel ir-rakkomandazzjoni tiegħu u bil-riforma illum kif in is-sistema llum, kull ma jagħmel dal-bord jgħid jirrakkomanda pożittiv jew negattiv. Issa qed ngħidu li jrid ilaħħam id-deċiżjoni tiegħu. Jiġifieri qed nippruvaw mod komplut insaħħu s-sistema. Hemm ovvjament dinha konsultazzjoni pubblika, u nagħdu biex nitkellmu, nisimgħu l-esperjenzi għax jista' jkun sfuġġitilna xi ħaġa ħallina xi ħaġa barra. Jista' jkun hemm xi ħaġa li mhux qed narawha u xi ħadd ieħor jaraħha jgħidilna biddilha. Ma nistgħux nagħtu l-impressjoni li llum daw il-liġi minn 300 pillola ecstasy huwa aċċettabbli li jkollok 500 pillola ecstasy. Xejn affattu laqas 300 huwa aċċettabbli huwa traffikar xorta. Il-massimu ta' użu personali huwa żewġ pilloli ecstasy biex nibqgħu fuq dan l-istess sustanza, terġgħu tgħid hawn Malta żewġ pillola ecstasy, jekk jaqbdek pulizija mhux jgħidlek bħal mhix isieħbi u mhux jgħid, xorta jieħu l-passi fil-konfront tiegħek. Issa li jien junkie għaddejt minnu. Le, ex-junkie, l-ominix. Ġarrabt. Jiena 15 gramma coke ħadthom u għamilt 5 jiem l-isptar. Jiena meta kont ex-junkie ma kellix biex nixxi 200 gramma coke. X'kont tagħmel? Immur inbiħ għan-nies. Issa l-massima tal-coke li hija personal use. X'inhi għalik, x'tifhem għalik? Le, llum fil-liġi huwa 2 grammi. 2 grammi. Jien qabad b'5 nista' neħel għar-rehabilitation. Jekk qabad f'5, il-qorti tista' fid-diskrezzjoni tagħha, mhux se tiddeċidi inti jew jiena, inti ħa turi li inti sfortunatament dipendenti mill-vizzju ta' droga. U ħatejt isma' jekk dal-bniedem ħaqqu jingħata ċans jirrehabilita ruħu, ħadd irreferih quddiem dan il-bord. Dan il-bord ħajfollow l-progress ta' dak l-individwu, jekk dan dik l-individwu jimxi mal-kelma tiegħu u jirnexxielu jibda triq it-tajba, hemmhekk m'għandux għalfejn jerġgħu lura l-qorti. Imma jekk ħajkun fin-negattiv ħarġgħu lura l-qorti u ma tiġi trattat daqs kwalunkwe persuna oħra u naħseb dik hija tagħti sens ta' ġustizzja wkoll. Inti kont di ċirkostanza, kont tbieħ biex tiffinanzja. Naħdem għal-nies, ma kontx. Taħdem għal-nies. U għalhekk, imma kieku qbad, ir-rispettament taħdem x'għan-nies jew le. Kont tiġi stmat
ta' traffikanti jew ta' vittma ta' droga? Jiena li qed ikun vittma ta' droga. Vittma ta' droga. Jiena li inti vittma. Per eżempju, Qed naħseb ngħidlek. f'min jisraq. Jiena li vittma ta' droga dawk. Tgħid li x'attejt. U l-liġi tipprospetta wkoll imma Alright, dik alright. l-istess liġi dik ma sa ma nsejniex. Illum il-liġi tik illi dawk li mhumiex reati kontra il-persuna, ġifieri jekk inti qbad u tajċeba persuna, dik mhix kwistjoni ta' dipendenza mid droga, xarek inti sraqt biex tiffinanzja l-vizzju ta' droga, il-qorti għandha l-istess mekkaniżmu, l-istess proċess biex lek it-tik ċans tibna ħajtek. Li għamilna differenti f'din ir-riforma biex nindirizzaw sitwazzjoni fejn jkollok persuna vittma ta' droga li jkun hemm ċirkostanzi kif nafu li jkollok tal minn reat wieħed. U possibilment ikun hemm iktar minn qorti waħda li rreferitu għal qorti ta' droga. Mela l-bord ta' riabilitazzjoni mill-vizzju ta' droga qiegħed jissorvelja biex ngħidu hekk il dan l-individwu, l-progress ta' dan l-individwu fil-konfront ta' numru ta' reati. Li għamilna differenti issa ħabba l-akkumulu tal-esperjenza li kellna fl-aħħar 10 snin kien illi ħloqna proċedura ta' kif il-bord jikkomunika mal-qrati kollha marbuta mal-reati li għandu dal-persuna għaddejjin bħalissa. Hemm ċans mal kulħadd għax jiena naf li l-programmi tantu ma sar. Kwantità 15, għawdex 15. Għaw biżżejjed. Dik diskussjoni oħra li nħares il-qoddim biex niddiskutija mal-organizzazzjonijiet li jagħmlu tanġrid fis-soċjetà tagħna. Aħna iżarħu moħħ kulħadd li impenjati b'dan is-settur. Però skont sfortuna li ninvestu fis-settur fl-istess ħin ikollok il-liġi fuq il-karta li żomm li l-ġudikanti tagħna li jiena naħseb li jagħmlu biċċa xogħol tajba ħafna das-settur, settur soċjali. Illi ma jkunux jistgħu li dak li jkun ituh l-opportunità. Qed ninvestu fil-nies meta diġà qegħdin fl-ar. Ma taħsibx li għandna ninvestu folli għandna li għedin bejn 12 u 15 fl-iskejjel. Totalment. U dak l-investiment qed isir. Nies li addicts, mhux qed ngħid jiena u ħafna addicts bravi, nemmen li għandkom tinvestu mhux għandna xina minn ġejn. Għandkom tinvestu fl-edukazzjoni. Ekku. 4 minn nies u 4 addicts sa. Milli għaddew. Laqwa baxxaturi issa. Eżatt. Laqwa. Terapista jista' jagħmel xogħlu. Intkom tistgħu tagħmlu xogħolkom, mal-addicts jistgħu jaqsmu l-esperjenza. U kont qed ngħidlek l-ewwel x'imdejna diskussjoni, inkwetajt kemm għal dis-sitwazzjoni li semmejt. Imma inkwetajt għax naf inti kemm ġarrabt. Ma rridx iwassal messaġġ li qed nagħmel xi ħaġa kontra l-ħidma li twettaq inti. Jiena dak li qed nagħmel qed nipprova nikkumplementa l-messaġġ b'saħħtu li qed tibgħat inti through social media u bl-esperjenzi tiegħek. Jiena dak irid nikkumplementaw, u għalhekk xaqt niltaq' miegħek biex nassigurak li qed nimxu fl-istess triq. Iridu nneħħu dal-preġudizzji. Min żbalja, kulħadd hu suġġett tal-iżbal. Kulħadd għandu jkollu l-opportunità jerġa' jibni bħajtu minn ġdid. Grazzi. Esperjenza mill-iżbal. Grazzi.